It-tlieta wara nofsinhar ngħatat l-aħħar tislima lil Colin Muscat, il-vittma tal-isplużjoni li seħħet fil-kumpless tan-nar Lourdes Fireworks Factory li nsab f'tal-qadi li miti ta' Burmarrat. L-isplużjoni seħħet is-sibt 26 ta' Mejju u Muscat kien wieħed minn tliet persuni midruba fl-inċident. U tulef ħajtu l-għada tal-inċident wara li sofra ħruq f'9 fil-mija ta' ġismu. Il-funeral fil-mosta beda b'korteo li mexa tul triq il-kbira u li fih ipparteċipaw membri minn diversi jaqdiet tan-nar u membri minn numru ta' kumitati ta' banet. Matul il-korteo intefaw fjuri mill-każini tas-Soċjetà Piroteknika 15 ta' Wisru, tal-Banda Piroteknika Nikolo Iżward u tal-Banda Filarmonika Santa Marija. Fl-aħħar tal-korteo qabel it-tul fil-Knisja ingħata 21 salut b'tislima lil Colin. Waqt l-omelija fi knisja maħnuqa bin-nies, Colin ġim fakkar id-dedikazzjoni li kellu u għall-ħafna xogħol li kien jagħmel għall-festa. Għall-funeral minn barra l-familjari attendew ħafna membri ta' qdiet tan-nar u diversi persuni distinti.